Il-ħadd filgħodu l-Kap Nazzjonalista Adrian Delija kompla fejħalla fil-Kunsill Ġenerali Straordinarju ta' nhar il-ġimgħa b'attakki isteriċi kontra l-istituzzjonijiet ta' pajjiżna li fl-aħħar ġimgħa turew is-saħħa tagħhom u li jaħdmu. Ix-xogħol illi anke dak kollu li konna qed neħdu for granted is-sissin illi jibnu l-pajjiż tagħna terrew. B'ton aggressiv bħal predeċessur tiegħu huwa nfexxi kritika lil kull min jiġi fil-sien u bilan li jipprova jintoġob mal-fazzjoni ta' Simon Busuttil li la sentejn nofs tipprova tqaċtu mit-tmum tal-Partit Nazzjonalista. Intant fl-istess attività tħalla jitkellem għal ftit minuti Beppe Fenekadami li flimkien ma' sħabu tal-fazzjoni Busuttil jieħu kull opportunità biex jimmina u jaqta' saqajn il-kap. F'dadija li ma bħala Fenekadami attakka lill-Prim Ministru. Inti la int kaptan, inti la inti baħri. Min-naħa l-oħra l-Viċi Kap David Aġus iddeskriva l-iżbalji li jagħmel il-Partit Nazzjonalista bħala żgħar. L-iżbalji żgħar tagħna huma ferm żgħar. Dan fil-waqt li l-Kunsillier Justin Xkembri, kandidat lejali lej il-kamp ta' Delija u li jagħmel lista biex jieħu post Fenekadami fid-distrett, għamel din id-dikjarazzjoni surreali. Adrian Delija, karkaris ukoll, illum qiegħed jerfa' ir-responsabilità. Dikjarazzjoni li ma niżlet xejn tajjeb lanqas mal-fazzjoni ta' Simon Busuttil li Delija mhux kap nazzjonalista kredibbli għaliex ir-responsabilità mhux tal-li ma refaħħiex iżda farfar minna. Dan fl-isfond li ma faxxa kbira ta' nazzjonalisti, Delija baqa' ma tantx igawdi fiduċja wara li anke Defni Caruana Galizia kienet allegat li Adrian Delija daħħal flus f'kont bankarju f'Jersey ġejjin mill-prostituzzjoni. Dwar dawn l-allegazzjonijiet Delija baqa' qatt ma talab inkjesta maġisterjali u fanqas minn 24 sija mill-qtil ta' Caruana Galizia, Delija mar jirtira 5 libelli li fetħilha dwar dawn l-allegazzjonijiet serji. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.